4 ijiem il-bogħod mill-vot fuq il-mozzjoni ta' sfiduċja mresqa mill-oppożizzjoni fil-Parlament, id-Deputat Nazzjonalista Beppe Fenekadami jiftaħ attakk qawwi f'xi mumenti anke personali kontra Franco De Bono. Waqt il-programm għandi xi ngħid Beppe Fenekadami sostna li Franco De Bono kien qed jaspira li jsir Prim Ministru. Kien hemm momenti li Franco De Bono kważi beda jaħseb li għandu jsir il-Prim Ministru. Kienet jara lilu nifsu Prim Ministru? Jiena naħseb li kien jaspir. Beppe Fenekadami akkuża lil Franco De Bono li jaħseb li hu biss huwa intelligenti. Franco De Bono jaħseb li hu kapaċi u biss, li hu intelligenti u biss, li aħna kollha mbeċilli, li aħna maħniex kapaċi u ma jaħsibx li l-backbenchers kollha għandhom jirqu ta' ministri u jaħseb li hu biss għandu jirħa ministru. L-akkużi fil-konfront ta' Franco De Bono mingħand Beppe Fenekadami komplew jihraxu tant li sansitra akkużah li huwa diżonest u li kien qiegħed il-ħin kollu jagħti l-gambetti lill-Prim Ministru. Waħda mill-affarijiet illi motivatu l-iktar biex ikompli jitfa' l-spokes il-bsaten f'saqajn il-Prim Ministru huwa li dan trid akkosta kollox isir Ministru u ħadem u stinka u għamel il-pressures kien fil-fema tiegħi diżonest ħafna drabi. Fil-kummenti tiegħu Fenekadami qal li l-Partit Nazzjonalista jinsab lest għall-elezzjoni u li t-tmexxija ta' Lorenz Gonzi hija l-aqwa għall-pajjiż.